tinserta mal-jum. Ta' malar jinitħalek biex ma nħmarx wis, għajnejna jiltaqgħu f'mument ħelluwis. Ewa manna din in-namra li jien għandilek, għas importa jekk xi darba nkun fidejk. Għalfejn il-laġra paċenzja lill-ħajja, ħalli timbet ħbiberija forsi seħġajja. Qalbi miftuħa nħalli f'idejn Alla, xlejn xewqat qalbi u qatt ma falla. Ewa manna din in-namra li jien għandilek, għas importa jekk xi darba nkun fidejk. Ewa manna din in-namra li jien għandilek, għas importa jekk xi darba nkun fidejk. Tbissima bemża sellim li kull-jum, Bemża sellim li kull-jum. hekk kif triqatna tinserta mal-jum. Għatma tinserta mal-jum. Ta' malar jinitħallek biex ma nħmarx wis, Għalek biex ma nihmarx wis. għajnejna jiltaqgħu Għajnejna jiltaqgħu f'mument